Grazzi li din issegwu l-programm Lifestyle at Go. Naf li sezzjoni li tkun qegħdin tistennew kull nhar ta' tlieta hija sezzjoni informattiva u divertenti. Magħna għandna lil Mattejus. Grazzi kif inti Mattejus. Kollox sew, inti all right? All right. Inti? Għalek ġimgħa impenjata? Ġimgħa impenjata, naqra minn kollox ifhimni. Ġifieri bdejna l-ħadd mor naqra tal-baħar, tieħu gost tgħid. Kif? Għadu naqra kiesa. Għadu naqra kiesa, vera. U fejn marna aħna ġo kien ħafna l-kaw, hekk ġifieri iżda ma tantx iħeġġek illi tintefa' ma somma. Wara l-alkam batorrew mela. Xortant fajt. Ta' konna. Mela, Mattejus, illum ħankun qegħdin nitkellmu fuq suġġett interessanti ħafna li żgur li sema li ngħid anke suġġett x'inhu żgur li ħajnistal anke tbissima mat-telespettaturi tagħna fejn min jaf kemm il-darba ġratilna li ngħidu li qegħdin nitqawwew u ngħidu li ma nafux kif u għaliex u nibdew nwaħħlu f'kollox f'kull raġuni oħra. Ovvjament aħna din ngħidu meta nkunu qegħdin inżidu il-peace. Proprio llum Mattejus nkunu niddiskutu naqra fuq hekk ta' x'tista' tkun il-kawża ovvjament x'iridu nagħmlu llum qabel għada. Prosit. Mela, waħda mill-iktar statements nisma' ta' spiss hija imma mhux torti għal nitqawwa għax hawn Malta biex toħroġ jew tmur tiekol jew tmur tixrob. Tixel television riklam ta' chips, riklam tal-burgers, riklam torti jgħidu l-edritini tort Mattejus illi żbijajt xi naqra. U fil-verità, ejja ngħiduha kif inhi, inti jekk ħin kollu quddiem wiċċek qed jimbombardjak riklam partikolari nsemmu karozza. Għax dil-karozza tagħmel hekk bi, għax dil-karozza jien naf, pereżempju taqbes it-traffic, bla trid ħajrek. U daw ir-riklami anke tali kelli jibdew jġibulek pereżempju hekk xi burger jinqasam bejt il-marendi. Kif għandi għabdet tidħol minn ġo television. Ma jkollokx il-ġuħ jaqbdek. Ekku, u huma il-marketing u x'inhu. Tant illum il-ġurnata u avvanzat, illi hemm ħafna tekniċi li bihom lilek ħajħajruk u ħajħajruk bil-kbir. Jiġifieri sa ċertu punt ma nagħtuhomx tort. Però ejja ngħadduha kif inhi. Jekk aħna nqogħdu naqgħu għal kull ħaġa li naraw bħala reklam, letteralment nisburzjaw from day one. Jiġifieri anke jekk inħarsu lejn lat finanzjarju, kull reklami waqqana ara daqsxejn xi problema għandna. Però ironikament, u ħafna nies forsi di ma tantx jindunaw biha jew ma jridux jindunaw biha, hija illi jiena jekk m'għandix saħħti, qasbis għandi l-flus, ġifieri jista' jkun nkun miljonarju u nista' nixtri kwalunkwe ħaġa li hemm irriklamata. Imma jekk saħħti mhux qed hemm, jew qiegħed xi ta' sodda, jew pereżempju jien naf l-ħars qatt anke mitt, jiġifieri mingħajr is-saħħa letteralment m'għandna xejn. U jkun hemm min jgħid li Brian jiena pereżempju rrid inwassal tfal il-mużew. Jiena filgħodu rrid nara li huma lesti għandhom il-lunch, eċetera. Ma li ġi raġel mix-xogħol rrid naqliblu. Fine, għandek raġun 100%. Imma dawn l-affarijiet kollha li qed tagħmel tinduna illi mingħajrek illi għax qed tagħmilhom inti ovvjament, dawn mhux se jsiru. Ħafna jgħidu taf li vera taf li staqgħet ma ħseb li pereżempju tfal ara minn trauma minn li ma trauma ħnaddihom jiena jekk ma nifx tiegħi nnifsi. Jiġifieri vera, huwa tortana li qed l-aħħar ħaġa li tiġina f'moħħna naħseb li tajba, mhux hekk waħda tfaqqalek hekk Brian ajma ġirja tal-isptar u min jaf ngħixu biex jew le, ġifieri qed nitkellmu fuq xi ħaġa kera, appoġġwa kif inhi. Ma hija reali, hija reali. Il-gvern l-għana fis-sena l-oħra qas-sena ta' qabel Brian nefaq ċirka 30 miljun fuq problemi relatati mal-obeżità. U kif ngħid il-kulħadd dawn huma ċifri ta' nies illi fiċċew l-għajnuna. Jew illi ġew mogħtija direzzjoni biex ifittxu l-għajnuna, jekk hawn min għandu problemi u jiddejja. Jew min jaf min kemm hawn li jevitaw it-tabib għax jekk nibża mmur għandu ta' ma jmurx idini xi-lista ta' mediċini. Tajba di, mela ħalli tikber il-problema. Biex niġu għas-suġġett. Mela huwa tortija li qed nieħxin jekk ikun narawha, iva. Għax inti deċidi għalik innifsek, dan anka jekk xi ħadd jorbtok u jgħidlek isma' pereżempju tikol il-burger bil-fors. Biex nisaġeralek, inti xorta ħatommaw dal-burger. Ġifieri laqqax hekk iddaħħalilek biex niftehmu ġoħal hekk ġifieri xorta. Kien Mattejus, kultant aħna nismgħu tisma' ħafna nies jgħidu ma jiena għadma minni. Interessanti. Għaseb ġili smajta xi darba. Smajta kemm il-darba u jiena risposta hija faċli Brian. Orajt l-għadma hija tiegħek. Però x-xaħam li hemm madwarha inti għandek kontroll fuq kemm ikun hemm. Jiġifieri da jista' jkun xi ħadd bħalek twil, format tajjeb, illi jekk inti deċidi li titqawwa, meta titqawwa ħadd differenti minn min u forsi iktar magħmul żgħir u jitqawwaw. Jiġifieri anke fejn jidħol pereżempju iż-żaq, dik il-persuna li rqieqa ħatrabbi ħafna żaq. Xi ħadd bħalek pereżempju iktar dak ix-xaħam ikun forsi maqsum ma' posti differenti anke minn. Ovvjament biex iżid il-peace hija xi ħaġa verament faċli, ovvjament imbagħad biex neħħieħ
Ħadba tinqal ġifieri hija xi ħaġa li inti trid tieħu ħsiebha u tieħu ħsiebha U kuljum. l-ironija hija di Brian, illi ħafna nies jindunaw li huma jtelgħu il-pis bil-mod. Ftit jgħidu li jisma' malli għamilt hekk tlajt fil-pis għax imbagħad pereżempju jkun hemm xi kundizzjoni medika sorry xi steroids illi inti qed tipprova tfejjaq xi ħaġa u awtomatikament bħala side effect hemm dak li jgħidulu water retention fejn inti żżomm l-ilma. Hemmhekk nifhem illi bħala pis ħajjiżid żaqqa. Però huwa pis normalment relatat mal-ilma, mhuwiex xaħam u l-ilma kif nafu jista' anke b'mediċini forsi oħrajn illi dan jonqos f'każ li inti għandek il-mediċini li qed jikkawżawhom. Min ma jħux mediċini jgħidli, right, ma nabda nieħu l-mediċini biex inneħħi dak l-ilma. Le, l-ewwel trid tagħmel tara dak li qed tiekol u x'qiegħed iġi għall ġismek iżomm l-ilma. Number one, ġifieri hekk pereżempju aħna jien naf meta niekol għal-mod tal-kelma jew nieħu ngħidu xi tazza ħalib pereżempju. U għal-mod tal-kelma ħalib jiena miegħi persona li ma jaqbilx u niġi bloated. Dak ġismi qed jurini, darb'oħra tiġa xittini minn dax jiena ma nistax għalih dak, ma nistax nissapportih. Ġibna eżempju ġifieri mhux dak li jkun jaħseb li l-ħalib ħażin ta'. Imma iva jkun hemm każijiet fejn dak li jkun jaqbilx miegħu il-ħalib. Mela l-ewwel trid tagħmel tajt isma' jien meta nagħmel hekk nħossni bloated. Meta nieħu dak l-ikel nħossu ġieħ ta' ras. Meta tara dawn l-affarijiet qed jirrepetu ruhom huwa sinjal ċar illi jisma' tittara naqra mingħajr dak l-ikel inti kif ħatħossok. Kullu Għalhekk aħna dejjem aħna din ngħiduha f'kull programm però ma niddejqux nerġgħu nirrepetuha. Huwa importanti li dejjem nagħmlu referenza għall-esperts kemm xatt fin-nutrizzjoni kif ukoll anke fejn jidħlu l-eżerċizzji tnejn li huma żewġ affarijiet li huma totalment differenti u vera. Meta tara ftit ġifieri kif ġie tkellimna anke jekk ħanieħu parir legali. Issa jew noqgħod ngħid orrajt ħa nagħmel ara ġimgħa infittex pereżempju fuq dik il-kawża ħa nagħmel x'ħanagħmel. Jew kellha aqbad inċabbel avukat. Illi frankajt ħafna ħin, frankajt ħafna enerġija, tgħidli imma flus forsi ġikoli. Fajn, imma jekk inti anke saraf dak il-flus illi investejt. Kważi segw f'dawn l-affarijiet għastan tista' tpoġġi prezz, vera. Dejjem, ġifieri meta inti għandek is-serħan tal-moħħ u għandek gwida li xi ħadd qed jgħinek, diġà jiena li hija imprezzabbli għax qed isserraħ moħħok li qed tagħmel huwa sew. Illi dak li qed tagħmel mhux qed jieħodlu aktar enerġija milli inti tixtieq. Eccetera, eccetera, eccetera. Infatti aħna anke kif anke ngħidu lit-telespettaturi tagħna, aħna kunna ta' snejn Mattew, aħna t-telespettaturi dejjem nurruhom eżerċizzju li wieħed jista' jagħmel faċilment minn anke mid-dar tiegħu. Però aħna għalhekk nuru il-proċess x'inhu. Għaliex għax mill-professjonisti, ġifieri l-eżerċizzju ma nkunx qed nagħmlu jiena, inħallu f'idejn professjonist li jkun qed juri l-eżerċizzju sew hu. Għax iva l-eżerċizzju huwa importanti ħafna, però jekk dan isir b'mod ħażin nistgħu nweġġaw ukoll. Ġifieri huwa importanti ħafna li dejjem ħanamlu referenza għal xi professjonist. Ġieli iktar sara milli ġejt, ġifieri dik xi ħaġa interessanti. Issa, mela tkellimna li x-xaħam ċertu punt huwa xi ħaġa li aħna nistgħu nikkontrollaw. Diment illi ma jkunx hemm kundizzjoni medika ħa nerġgħu ngħidu. Ekku, naqtawa. Mela, dak il-każ issa xi rridu nagħmlu. Jiena naf illi ċertu ikel smajt u xbajt nisma' illi ħafna tokkur ħajamil li ħażin. L-alkohol ħajamil li ħażin. ħafna affarijiet proċessati ħajamlu li ħażin. Mela, the easiest thing illi mill-ewwel ħatara bidla drammatika hija li telimina l-affarijiet li ġa taf li huma ħsiena. Ma min jgħid li wara fli ħażin tal-ħobs imma tgħidx kemm niekol minnu pereżempju. Jew min jgħid li għall-mod tal-kelma naf li suppost niċċaqlaq imma noqgħod bil-qiegħda. Tajjeb ħafna mill-ġurnata, ġifieri bla ma trid. Għajdu naqra. M'għandux jagħmel fleka li. Il-floor manager kummedjan. Ovvjament għaddejna anke f'Sandira diretta u hekk jippruvaw anke jiġbdulna saqajna minn ħin għal ieħor ukoll, però aħna hekk nieħdu pjaċir fl-istess ħin waqt li nkunu għaddejna anke bid-diskussjonijiet nitqu ftit flimkien ukoll għaliex le. Mela, Matteus fuq li konna ngħidu prosit. Jekk inti diġà telimina dawk l-affarijiet illi bażikament taf fiċ-ċert illi huma ħżin għalik diġà ħatara bidla. Jekk inti dejjem xogħolok bil-qiegħda, jekk il-ħin kollu ma tiċċaqlax. Il-fatt li qed timxi nofsija kuljum diġà hemm differenza. Jiġifieri qed nitkellmu fuq qed nagħmel nofsija kuljum flok xejn. Iġbor dik in-nofsija f'ġimgħa, iġbor dik in-nofsija f'xahar u tara kemm iċċaqlaq ħafna iktar. Dawk huma affarijiet bażiċi ferm illi jista' jagħmilhom kulħadd. Qabel ma ninsa l-irqat u l-ilma. Id-differenza fil-kwalità ta' ħajtek jekk inti tixrob iktar ilma u żżid iktar l-irqat huma inkredibbli. Issa meta din ngħidu l-ilma, kemm qegħdin ngħidu bejn wieħed u ieħor bħala litri. Da bħal dejjem naturalment kulħadd għandu qisu l-bżonnijiet individwali, imma jekk nimmiraw għal dawk il-madwar 2 litri
il-maġġoranza tan-nies huwa dak l-ammont illi għandhom bżonn. Jiġifieri jekk aħna anke speċjalment ġej is-sajf. Bħala minimu inżommu 2 litri, tipikament jiġifieri għal minnu healthy, qed nitkellmu m'hemmx kundizzjonijiet, ikun ammont illi tajjeb ħafna. Ħa naraw bidla fil-ġilda, fil-burdata tagħna, fis-saħħa, fl-enerġija, kollox. Sempliċiment ilma qed nitkellmu Brian. Aħseb wara jekk apparti din il-bażi ikun hemm affarijiet oħrajn bħal eżerċizzju regolari, ikel illi avolja jkun healthy nieklu f'ammont illi għandi bżonn jiena. Mhux iktar jew inqas, eċetera, eċetera. Kemm iktar nistgħu nistennew illi nibdew noħorġu dik il-figura illi issa li sajf ġi kemm inna ngħidu tal-waqt is-sajf Brian. Mela. Mhux il-21 ta' Ġunju għadu, imma still, jiġifieri s-sajf ix-xemx turik isħana qed hemmhekk. Ħalli aħna nimsu fil-każ tan-nisa l-bikini, joħroġ dak il-weight sabiħ, dik il-forma tas-saqaj. Jħossok tajjeb. U jħossok tajjeb u jaħasra u Malta kif ngħidu. Is-sajf idum ħafna magħna. Mela l-vejjiena